virtuali sneħlaqtna mill-grupp tal-figli tiegħek u ħeġġeġ fihom il-qegħdin tagħna. Ma nafx għax minn minnkom li n-nhar it-tlieta li għadda bejn id-9 u l-10 ta' bil-lejl kien qiegħed jisma' ir-Radju Marija. Kien hemm programm illi matulu kienu qegħdin jagħtu informazzjoni dwar din il-missjoni popolari li qegħdin nibdew illum tal-jum il-ħniena. U f'ħin minnhom xi ħadd bagħat messaġġ jistaqsi għaliex se nagħmlu l-qrar waqt l-adorazzjoni. Ma din il-mistoqsija wieħed jista' jagħmel mistoqsija oħra. Għaliex qegħdin nibdew din il-missjoni popolari mitluba mill-Papa Franġisku mill-missjonarji tal-ħniena illi tom il-mandat f'Ras Grandan il-Għadda matul is-sena tal-Ġubilew tal-ħniena f'parroċċa iddedikata lil Marija Santissima u se ntemmuha f'parroċċa oħra iddedikata lil Marija Santissima. Anzi, it-tnejn li huma iddedikati lil Marija Bambina, dik hawnhekk tal-Mellika u dik tal-Isla. Veru li aħna xtaqna illi niftħu u nagħlqu din il-missjoni f'żewġ parroċċi fejn jinsabu il-bibien tal-ħniena imma kombinazzjoni illi it-tnejn li huma iddedikati lil-Nonna Marija. Għall-anqas kulħadd jifhem għaliex qegħdin nibdew jum il-ħniena propju llum waqt li qegħdin fit-tmien jum tan-novena tal-ħniena Divina u propju jumejn qabel ma niċċelebraw il-festa tal-ħniena Divina. Il-Providenza Divina hu jeżis hija tal-aġeb. Għax tassew naħseb illi m'hemmx isbaħ minn dan il-jum biex nibdew induru il-parroċċi ta' Malta u niċċelebraw jum il-ħniena minn din il-ġurnata. U m'hemmx aktar sinifikattiva biex nibdew din il-missjoni minn din il-parroċċa tal-Bellieħ fejn it-tradizzjoni l-aktar antika ta' pajjiżna tgħidilna illi minnha għadda l-Evanġelista San Luqa illi tagħna mhux biss l-Evanġelju tal-ħniena imma wkoll l-ikona sabiħa illi bidder fuq il-blat tal-Om ta' Alla u l-Om tagħna. Biex nifhmu x'rabta hemm bejn l-Ewkaristija u Marija flimkien mal-ħniena Divina, nixtieq li nirriflettu dwar dak li jgħidilna il-Beatu Michał Sopocko. Ma nafx qatt smajtu bih, suppost smajtu bih. Il-Beatu Michał Sopocko. Min kien dan il-Beatu Michał Sopocko? L-ewwel nett, Fader Sopocko kien saċerdot Pollak minn Vilnius. Meta Vilnius kienet tagħmel parti mill-Polonja, llum il-ġurnata hija kapitali tal-Litwanja. Ħadem studja ġo Vilnius, ġie ordnat saċerdot u ħadem bħala direttur spiritwali u għallim tat-teoloġija pastorali. Fis-sena 1933 Fader Sopocko sar id-direttur spiritwali ta' kunvent tas-Sorijiet fejn kienet għadha kemm ġiet hemmhekk kemm waslet f'dan il-kunvent Sor Faustina. Meta din marret errandu l-ewwel darba u qaltlu
illi kien qiegħed ikollha konverzazzjonijiet ma' Ġesu, Fader Sopoćko bada tikkonsulta psikjatra. Imma meta l-psikjatra wara ftit kollokwi magħha din is-sora għarfet li dina kienet mara normali u għandlu li kienet mara normali, huwa beda jemmina u beda jagħtiha s-sapport kollu tiegħu għal dawk il-messaġġi illi kienet qiegħda tirċievi mingħand Ġesu, Sor Faustina. Fader Sopoćko kien dak li gwidha Sor Faustina. Kellu diġà qabel devozzjoni lejn il-ħnina divina u kien id-direttur spiritwali tagħha. Tantu hekk illi kienu illi qabbad lil Sor Faustina ma' artist illi kien ħabib tiegħu biex bitter dik ix-xbija ta' Kristu tal-ħnina divina. Illi kienu diġà ppruvaw jittentaw ipittruha skont id-direzzjoni li rċeviet Sor Faustina u qatt ma kienet sodisfatta bihom. Kienu Fader Sopoćko illi bierek din ix-xbija u ċċelebra l-ewwel darba il-festa tal-ħnina divina fit-tieni ħadd tal-Eid kif talab Ġesu minn Sor Faustina fl-1933. U kienu illi talab minn Sor Faustina biex tikteb id-djarju bil-messaġġ mogħtija lilha, bil-messaġġi mogħtija lilha minn Ġesu nnifsu. Santa Faustina f'dan id-djarju tiddeskrivi hekk lill-Beatu Michał Sopoćko fil-paragrafu 1238 hija tgħid dan is-saċerdot u ruħ kbira mimlija kollha kemm barra. Il-Beatu Sopoćko jgħidilna illi l-Ewkaristija u l-Madonna huma l-akbar żewġ regali tal-ħnina divina. U dawn tikkonfermhom anke Sor Faustina fid-djarju tagħha. Aqraw id-djarju tagħha u taraw l-imħabba kbira, l-passjoni kbira li hija kellha lejn Ġesu Ewkaristija u l-imħabba kbira li hija kellha lejn il-Madonna. L-Ewkaristija. Għaliex l-Ewkaristija hija wieħed mill-ikbar doni rigali li Alla itina mill-ħnina tiegħu. Għaliex permezz tal-Ewkaristija hu jeżist. Alla jidħol fil-fond tal-qalb tagħna bil-ħnina divina tiegħu. Ifawwar il-qalb tagħna bil-ħnina divina tiegħu xi tiġi hu, tiġi l-ħnina divina tiegħu. Dan il-Beatu Sopoćko kiteb ktieb dak iż-żminijiet ġifieri. Qabel il-Konċilju, qabel ħafna Papa Franġisku illi għadu kemm tagħna dan il-ktieb illi intitula l-isem tal-Alla huwa ħniena u dan il-Beatu kiteb ktieb illi semmih Alla huwa ħniena. Alla huwa ħniena. U l-mument li Alla jiġi ġo fik, tiġi ġo fik il-ħniena. X'rigal kbir huwa u hija l-Ewkaristija. Aħna
maġġor parti minna. Ersaqna biex nirċievu l-Ewkaristija ftit ħililu, għadu ġofina, għadu ma dabx għal kollox. U l-moment li aħna rċevejna lil Ġesu fl-Ewkaristija, irċevejna il-ħnina ta' Alla. Fid-dinja tagħha. L-awtur tal-ħnina. Il-ħnina nnifisha. Tista' tirċievi l-ħnina tagħna b'mod ikbar, aqwa u aħjar minn hekk. Father Sopozzo jgħid hekk f'dan il-ktieb. Jgħid l-Ewkaristija turi l-imħabba ta' Ġesu għal kull wieħed mill-membri tal-Knisja. Għax hu jagħti lilu nnifsu lil kull wieħed minnhom. Għandu xewqa kbira li jkun għajn tal-ħnina divina fih. Ġesu jieħu l-forma ta' ikel biex jiġi qrib tagħna u jidħol fil-fond ta' qalbna fejn hu jollina, itina dinjità kbira, jikkunslana u minn minna m'għandux bżonn ta' konsolazzjoni, jagħlina aħna li tant niġru wara affarijiet illi jgħaddu għalina Ġesu, iġru wara t-teżori mhux illi tiklu l-kamra u tħallih warajk. Iġri wara dan it-teżor jagħlina. U jagħti lilu nnifsu lilna bħala ran tal-ferħ ta' dejjem. Ferħ li huwa differenti mill-ferħ tad-dinja. Il-ferħ li jagħti l-Ispirtu ta' Alla huwa differenti mill-ferħ li tagħti id-dinja. Inti tmur tara film sabiħ jew inkella xi logħba futbol li jkun qiegħed jilgħab it-tim favorit tiegħek u tifraħ meta taraħ jirbaħ, tifraħ. U kemm idum il-ferħ? Ejja ngħidu jdum sakemm jerġgħu jilagħbu logħba oħra, forsi xi 3 xhur wara u jitilfu. Mbagħad spiċċa l-ferħ. 3 xhur. Il-ferħ li jagħti l-Ispirtu huwa ferħ li tħossu kemm issa illi bħalissa ma qed itelfek xejn, ma qed jirrabjak xejn. Nittama m'għandek xi musa ddurmijak illi tkun qed titelfek. Imma bħalissa t-tellefna xejn. U ħossuna ferħanin, però l-ferħ tal-Ispirtu ikun għandek anke meta tirritorna d-dar u ssib xi diżastru. Il-ferħ tal-Ispirtu jibqa' miegħek, ma jinbidilx. Ikun miegħek anke meta inti tkun fuq is-sodda tal-mart. Kun miegħek meta inti tkun anke għaddej taħt it-toqol tas-sarid. Jiena m'għandi l-ebda dubju jiena qed nimmaġina lil Ġesu waqt il-passjoni. Jiena nimmaġina lil Ġesu ferħan waqt il-passjoni. Mhux ferħan. Qed iwettaq dak li ġie għalih, ġie biex isalva lilna Ħuti Eżiż. U qed isalvana dak il-ħin. Ew żgur kien qiegħed ibati ixoq l-ar tad-demm, il-ġriedni tas-swad, it-toqol tas-salib li jaqa' taħtu 3 darbiet, it-toqol tal-imsiemer deħlin ġol-laħam tiegħu u żgur bagħdija kbira. Imma bil-ferħ tal-Ispirtu. It-tieni ħaġa Ħuti Eżiż li jgħidilna Father Sopozzo hija illi l-Ewkaristija hija l-akbar miraklu tal-ħnina tagħna. L-akbar miraklu tal-ħnina tagħna. Iktar tard waqt il-ħin ta' adorazzjoni sejrin ngħidu litanija tal-ħnina. Il-litanija tal-ħnina tfakkarna kemm mirakli jagħmel Ġesu.
imqanqal mill-ħnieq tħassarhom il dawk in-nies għax kienu ilhom 3 ijiem mingħajr ma jieklu. U għax tħassarhom għaliex ħenna lihom 5 khobżiet u 2 xkutiet immultiplikhom biex temagħhom. Kollha l-mirakli kollha ta' Ġesu imqanqlin mill-ħnieq tiegħu. Imma jgħidilna Fader Sokotzko, nemmen fil-miraklu imwettaq kuljum fil-Quddiesa. Għadu kemm twettaq miraklu kbir fil-Quddiesa kull darba mmorru l-Quddiesa. L-ikbar miraklu. Ġesu biddel l-ilma fil-bejt. Jgħidu dak huwa miraklu kbir li tbiddel l-ilma fil-bejt. Għaliex żewġ sustanzi m'għandhom xejn x'jaqsmu ma' xulxejn. Biddel is-sustanza tal-ilma mal-bejt. Imma li biċċa ħobs jew ftit il-bejt tbiddlu fil-ġisem u d-dem ta' Ġesu, x'miraklu dan huwa ħuti? X'miraklu dan? Huwa il-moltiplikazzjoni kontinwa ikompli jgħidilna mirakoluża tal-ħobs tal-anġli li jferra l-grazzi kemm fuq l-erbieħ il-ħeġġa u kemm fuq dawk li huma bieri. L-Ewkaristija xi ħnina kbira Alla għandu lejna illi mmorru nirċevuha. Ġieli tara, forsi ġieli nkunu aħna imħeġġin moħħna hemm b'dak li se nirċievu, imma kemm tara nies tilejna tqarbin moħħhom ma tafx fejn ikun. U ġieli konna aħna bil-qdim, b'rutina, qisu sar nofsinhar, allura ndaħlu l-marfa fil-brodu nibdew nixorbu l-brodu. U issa kienx il-brodu tal-chicken jew kienx il-brodu tal-ħaxix. Importanti li naqtaw il-ġuħ. U jgħidilna Fader Sokotzko dan il-miraklu tal-Ewkaristija illi jingħata mhux biss lil dawk li huma mħeġġin biex ikomplu jitħeġġu, imma jagħti wkoll jingħata wkoll lil dawk li huma birdin biex forsi, mhux forsi, biex xi darba iqumu mill-bruda tagħhom. Jiena nixtieq isimgħu ftit kif jitolbu il-qaddisin Jeżis. Jiena nixtieq li l-imħabba tiegħi tikber dejjem aktar biex inħejji li l-nifsi ħalli nirċievi bil-lajn ta' ħafna mirakli b'mod effettiv. Għamilha issa din ix-xahra, inti. Għamilha issa din ix-xahra. Forsi għalha issa, għalha jekk titwammel irid. Jew għandna l-ħadd jekk titwammel irid. Għamilha issa din ix-xahra. Illi minn issa sa nhar il-ħadd. Inti tant tikber fil-mħabba tiegħek, tikber fil-mħabba tiegħek u fil-xewqa tiegħek illi ma tarax issiew il-momenti li inti tirċievi lil Ġesu fl-Ewkaristija il-miraklu ta' kull miraklu. It-tienet ħaġa li jgħidilna Fader Sokotzko hija li l-effetti ta' tqarbin huma sinjali tal-ħliena tagħna. L-istess effetti. Għax x'inhuma l-effetti ta' tqarbin? Huwa l-grazzja li tqaddisna u l-grazzja tal-ħajja sopranaturali, dik li ngħidulha l-grazzja santifikanti. Mhix nisimgħuha din il-kelma, imma dik hija. Il-grazzja li tqaddisna fina, tiġi fina.
fejn ikunu ikkonservati u mkabbra fina b'mod illi ma jsir fl-ebda sakrament ieħor, fl-ebda sakrament ieħor kulli jeżiż. Ma nirċievu din il-grazzja li nirċievu fl-Ewkaristija. Kif l-ikel materjali jservi biex jinbena l-ġisem fiżiku tagħna l-bnedmin, hekk ukoll fis-sagrament imqaddes jagħti l-ħajja, kifejja, jipproteġi, jisaħħaħ u jiżviluppa l-ħajja sopranaturali fir-ruħ tagħna. U hawnhekk jgħidilna s-seħħ l-għaqda mill-aktar intima ma' Kristu. Mhux bi spiritwali, għaqda spiritwali, imma għaqda wkoll fiżika, tanġibbli u perfetta. Hekk li l-ebda esperjenza oħra umana ta' għaqda ma tista' ġib qatt din l-intimità waqda illi ġib l-Ewkaristija fina. Ma Ġesu. Il-ħeġġa jeżis li kellu l-Beatu Michał Sokołowski u l-ħeġġa li kellha Sor Faustina għall-Ewkaristija hija xhieda tal-ħnina divina. Sor Faustina fid-djarju f'diversi postijiet tgħidilna hekk: it-tajjeb kollu li hemm ġo fija nafu li tqarbin imqaddes. It-tajjeb kollu li hemm ġo fija nafu li tqarbin imqaddes. Hemmhekk jinsab is-sigriet kollu tal-qdusija tiegħi. Fl-Ewkaristija. Ħaġa waħda biss iżżommni u dan huwa t-tqarbin imqaddes. Minnu niġbed saħħti fih jinsab il-faraġġ kollu tiegħi. Ġesu moħħbi fl-ostja huwa kollox għalija. Ma kontx inkun naf kif nagħti glorja lill-Alla li kieku ma kellix l-Ewkaristija ġewwa qalbi. Imma għaliex l-istess Ġesu fl-Ewkaristija, il-ħnina inkarnata, huwa l-istess Ġesu illi fis-saċerdot jaħfirlek l-wiegħek. U l-istess Ġesu. L-istess Ġesu li inti tħares lejh huwa l-istess Ġesu illi iħabbek miegħu minn ġdid u maħud fis-sagrament tar-rikonċiljazzjoni. U d-donn ieħor hu jeżista Marija. Marija dik li tressaqna lejn il-qalb ħalina ta' Ġesu fl-Ewkaristija. Hija l-om tal-ħnina, l-om mill-ħnina. Fader Sokołowski jgħid hija l-om ta' Ġesu illi fih tinkarna l-ħnina divina, illi fiha tinkarna l-ħnina divina. U hija turina l-ħnina kontinwament. Jgħid Fader Sokołowski jgħid dak il-mument illi Ġesu kien qiegħed fuq is-salib u ħares lejn id-dixxiplu l-maħbub u qallu Awni ommu u lila qalla Awni ibni. Fader Sokołowski jgħid qisu kien qiegħed jgħidilha lill-Madonna inti aċċettajt li tkun ommi biex jiena nsalva lil min imbejn. Issa lil min imbejn aċċettom bħala ħut.
aċċettajt li tkun biex jiena nkun nista' nsalva anke lid-dixxiplu l-magħruf sewwa li jirrappreżenta lilna dixxiplu l-magħruf. Inti aċċettajt li tkun ommi biex jien nkun nista' nsalvara. Men issa aċċetta lil dan bħala ħin. Min issa l-qudiem qisu Ġesu kien qiegħed jgħidilha lill-Madonna, min issa l-qudiem huma ikunu uliedek u inti tkun ommhom. Omm il-ħniena għax għandhom bżonn il-ħniena. Marija Jeżis hija il-medjatriċi, ġifieri dik li tidħol bejn tnejn, timmedja. Marija hija dik li tidħol bejna u bejn Alla u bejnietna. Hija l-medjatriċi ta' kull grazzja tal-ħniena tagħna. Minn dak il-ħin jgħidilna Fader Sokosko, minn dak il-ħin il-qudiem, minn dak il-ħin li Ġesu għandna dan jibda din jommu. Marija saret medjatriċi ta' kull grazzja. U l-omm il-ħniena għal-bnedmin kollha, għal-bnedmin kollha. Qatt ma kien hemm u qatt mu ser ikun hemm xi grazzja mogħtija minn Alla b'mod ieħor jekk mhux permezz tal-interċessjoni ta' Marija. Għax bil-rida ta' Alla l-ebda grazzja mija mogħtija lilna jekk mhux permezz tal-qalb immakulata ta' Marija Jeżis. Aħna qegħdin inġarbu l-ħniena ta' Alla grazzi a Marija. Il-ħniena kollha ta' Alla inġarbuha aħna grazzi għal Marija. Meta għedna li meta nirċievu lil Ġesu, nirċievu l-awtur il-ħniena. Ġifieri dik nirċevuha aħna għax Marija ġabetilna, għax Marija qalet. U allura Jeżis l-ebda esperjenza ta' ħniena, l-ebda esperjenza ta' grazzja ta' Alla li aħna nistgħu qatt nirċievu jekk mhux permezz ta' Marija. Anzi, għedtilkom li Fader Sokosko kien teologu, kien jagħmel it-teoloġija pastorali u għandu riflessjoni profonda ħafna dwar Marija. Illi jgħid li anke aħna imnisla għal ħajja ġdida permezz ta' Marija Umm il-Knisja. Għaliex jgħidilna jekk Ġesu twieled minn Marija, daw kollha li huma parti minn Ġesu. Aħna parti minn Ġesu, dak li San Pawlu jgħidu il-ġisem mistiku ta' Kristu. Aħna l-ġisem mistiku ta' Kristu. Aħna mela imnisla bħala parti minn Ġesu permezz ta' Marija, fil-ġuf ta' Marija. Aħna għandna inkunu mwilda spiritualment minn Marija, permezz ta' Marija. Aħna sirna wlied adottivi ta' Alla biss bil-kunsens ta' Marija, bil-kunsens ta' Marija. Għax hekk riedet il-qalb materna tagħha u għal dan hija talbet, hija kienet taf bina Ġesu għalfejn ġie fid-dinja għalfejn ġabitu biex isalva bnedmin kollha. U meta Ġesu dar liha u qalla dan qalblu dan u ibnek, hija aċċettatu fil-ħniena kbira tagħha. Permezz tal-interċessjoni ta' Marija Jeżis. Hija qalet għalina tant grazzi. Tant grazzi. Ħares lejn il-ħajja tiegħek. Ara kemm grazzi rċevejt. Ġenituri nsara. U anke jekk
daqshekk insara, imma f'pajjiż Nisrani. U anke jekk il-pajjiż mhuwiex daqshekk nisemma f'parroċċa Nisrani, u anke jekk mhux il-parroċċa bħal daqshekk Nisranija, imma kemm nies tawk eżempju tajjeb, kemm nies għallmuk saċerdoti katekisti, kemm grazzi rċevejt permezz ta' Marija dawk irċevejthom, permezz ta' Marija. Is-saħħa, ix-xogħol, il-familja. Kull esperjenza sabiħa li għaddejt minnha. Biex ma nsemmix ukoll esperjenzi mhux tant sbieħ illi tallimt ħafna minnhom għaliex mit-tbatija titgħallem ħafna. Kollha permezz ta' Marija irċevejthom dawk il-grazzi. Għax Marija talbet għalik. Għax Marija hija ommok. Għax Marija tħenna hija omm l-bniedem. Jista' jkun jgħidilna Fader Soposko, jista' jkun illi konna għaddejna minn żmien meta konna mejtin spiritwalment u forsi bidlu bil-mejjed ukoll. Imma bliema ħlewwa imxiet magħna Marija f'dak iż-żmien biex nerġgħu niksbu l-grazzi tal-qawmin għal-ħajja permezz tas-sagrament tar-rikonċiljazzjoni. U jekk aħna qegħdin niċċelebraw dan il-ġublew tal-ħnien, illi qegħdin naraw tant nies jersqu mill-ġdid qisu qegħdin nerġgħu niskopru is-sagrament tal-qrabin hekk qed nagħmlu. Illi qisu kważi konna tlifnieh. Naraw nies li jersqu lejn is-sagrament tal-rikonċiljazzjoni, forsi anke wara ħafna snin, permezz ta' Marija, permezz ta' Marija. Marija hija ħelma, għandha mod kif tiġbidna, għandha mod. Ġesu għalilna jiena ma ġejtx biex nikkundanna u niġġudika, ma ġejt biex infejja. Hekk għamlet Marija, hekk għamlet. U hekk tagħmel magħna. Min jaf Jeżis kemm Marija tniktet u bkiet forsi. Tarana nitilfu il-ħajja tal-grazzi. Tarana nitbedu mill-lajn tal-ħajja. Min jaf. U min jaf kemm ferħet Marija meta aħna irritornajna u rġajna skoprejna lil Ġesu mill-ġdid, il-ħajja ġdida. Ħut Jeżis matul il-jum tal-ħniena taqta barra l-ħin tal-Quddisa meta nkunu qegħdin niċċelebraw l-Ewkaristija u nirsu biex nirċevuha. Aħna qegħdin nesponu lil Ġesu preżenti fl-Ewkaristija bid-dem, bir-ruħ, bid-divinità biex kulħadd ikun jista' jikkontempla l-wiċċ ħanin tiegħu. Kien hemm mument meta l-Papa Benedittu 16 kien qiegħed iħeġġeġ ħafna għal proċessjonijiet tal-Ewkaristija illi anke dawn qishom qegħdin nitilfuh. U kien qiegħed jgħid noħorġuha l-Ewkaristija, ġerruha mat-toroq tagħna l-Ewkaristija. Għaliex kull min iħares lejn l-Ewkaristija jkun qed iħares lejn il-wiċċ ta' Kristu. Il-wiċċ ħanin ta' Kristu. U fil-wiċċ ħanin ta' Kristu aħna naraw kif jgħidilna l-Papa Franġisku, il-wiċċ ħanin tal-Missier li ma jidirx. Kif tista' Ħut Jeżis tħares lejh? Tiftakar fil-ħnina kbira li huwa għandu lejk u ma tersaqx lejh b'qalbek kollha nietma biex tesperjenza t-tanniqa kollha ħlewwa u maħfra tiegħek. Kif jista'? Ġesu fl-Ewkaristija u Ġesu fis-saċerdot waqt is-sagrament tal-qrar
huwa l-istess wieħed. Ġesu li inti tikkontempla l-ħniena tiegħu fil-wiċċ ħanin tiegħu fl-Ewkaristija huwa l-istess Ġesu illi tisimgħu jgħidlek bil-fom tal-konfessur jiena naħfirlek dnubien. Biex niċċelebraw dan il-jum tal-ħniena Mutiezi sanna ħafna il-komunità tagħna anke bħalissa stess qegħdin jitolbu għalina. Ħafna adoraturi fil-kappella tal-ċentru Annunzjata tal-Furjana anke bħalissa stess min qiegħed jadura lil Ġesu l-Ewkaristija jitlob għalina, jitolbu għalina l-konfessuri, għalina l-penitenti. Jitolbu kontinwament għal-jum il-ħniena. Però Mutiezi dan it-tant u din l-interċessjoni kollha tingħaqad ma' dik ta' Marija Santissima, il-ħniena u Omna. Illum aħna rridu nieħdu l-okkażjoni illi ninsabu hawnhekk f'din il-parroċċja tal-Mibnieħa iddedikata lil Marija Bambina u fuq is-Santwarju Nazzjonali dedikat lilha biex nafdaw il-jum tal-ħniena li aħna se niċċelebraw diversi parroċċi madwar Malta matul dan il-ġublew tal-ħniena. Janna Marija il-ħniena takkumpanjana f'dan il-miet ta' dmuħ sa ma naslu għand il-Missier illi huwa għani fil-ħniena fejn insibu kif jgħidilna San Pawl dak illi għajn qatt ma rat u widna qatt ma sema u dak illi qatt ma tnissel f'qalb il-bniedem dak illi għandha lesta għal dawk illi jħobbuh. Del numero 7.